Illum ħanaraw l-iktar asfur komuni ta' Malta, l-asfur tal-bejt. Meta nkunu qegħdin nuru ringing lill-pubbliku u jkollna asfur tal-bejt raġel, ħafna jistaġbu kemm hu sabiħ. Hawn din l-impressjoni ħażina li għar speċi komuni l-asfur tal-bejt huwa asfur ikraħ. Xejn affattu, ir-raġel ta' din l-ispeċi huwa ġmiel ta' asfur ikun fl-aqwa tiegħu fil-bidu tal-istaġun tal-bejta, wara mbagħad jiċċarawlu rasu munqaru u sidru biex isir jispikka nqas. In-nisa jkunu dejjem ta' kulur kannelli ċar. L-asfur tal-bejt tagħna Spanish Sparrow bl-Ingliż mhux l-istess speċi li naraw fil-bliet tal-qbija tal-Ewropa. Hemmhekk insibu l-aktar il-House Sparrow, speċi li f'Malta ma jkollniex. L-iktar differenza evidenti hija li l-House Sparrow għandu rasu griża mhux kannella bħal tagħna. Xi ħaġa oħra li n-nies jistaqsu hija mela dan tirringjah ukoll, da żgur. Aħna nirringjaw l-ispeċi selvaġġi kollha. Huwa wkoll speċi li tbejjed hawn u allura iktar huwa importanti li nsegwu l-popolazzjoni. Bir-ringing insiru nafu fost l-oħrajn kemm u jekk jagħmlux movimenti, kemm ikollhom suċċessi fl-istaġun tal-bejta tagħhom u kemm mill-frieħ qed jirnexxielhom isiru adulti u jbejtu. Meta asfur ikun komuni daqshekk ittina ċ-ċans ukoll li ninsertaw u nistudjaw fenomeni li kultant iseħħu fin-natura, bħal meta asfur ikun lisistik, jiġifieri jkun abjad jew kompletament jew inkella jkollu xi ftit mirrix bojad. Dan imbagħad kien nofsu raġel min-naħa u nofsu mara min-naħa l-oħra, xi ħaġa li ma narawhiex ta' spiss.